L-influenza tal-lingwa Ingliża fil-lingwa Maltija, jew aħjar l-Anglosassonu, hija fatt magħruf. Din l-influenza ġejja mhux biss mid-dinja diġitali li tista' tgħid hija kawża komuni għal diversi lingwi oħra apparti l-Malti. Iżda pajjiżna għadha minn ħakma ta' iżjed minn seklu nofs taħt l-Imperu tal-Gran Brittanja. Dwar l-influenza tal-lingwa Ingliża fil-lingwa u l-letteratura Maltija, tkellimna mal-kittib Trevor Zara li spjega kif il-ħakma Brittanika għenet fl-influenza tal-lingwa Ingliża fil-Malti. Meta intendek poplu li qed jaħkem ieħor, il-poplu l-maħkum jipprova kemm jista' jkun jinħoġob ma tafuqu għax kifatt inti biex taqla biċċoħob stajbi u biex tilħaq inti kontri tkun taf naturalment il-lingwa tagħhom. Pereżempju dak li qed tiġi ħafna fit-tarsna. Meta inti kellek l-uffiċjali ta' fuqnet imlaħqin ta' fuqnet huma l-Ingliżi kollha. Mhux fit-tarzra biss f'ħafna settur oħra anke fiċ-ċivil. Trevor Zara żied jgħid li l-Maltin mhux neċessarjament bdew jużaw l-Ingliż fit-taħdit biex sempliċement jogħġbu lill-ħakkiem. L-influenza tal-lingwa naturalment bdiet dieħla mhux biss kif qatt inti u dak ukoll huwa punt validu biex inti toġob jew biex tilħaq, imma sempliċement għax inti dik hija l-lingwa li qed tisma'. Pereżempju fl-iskejjel, kien hemm żmien meta kien jiġi mgħallem Italjan biss, issa qed immorru sekli lura sewwa, meta kien jiġi mgħallem Italjan biss. Dina kienet sitwazzjoni li l-Ingliż ma tax kienu komdi biha, għax huma xtaqgħu jinbuttaw il-lingwa tagħhom. U għadda minn żmien meta kellna l-ġlieda tal-lingwa. Sewwa nafu kemm l-Ingliż u l-Italjan kienu qegħdin ras imbras. Sa dan it-tant ma stajniex ma nistaqsux lil Trevor Zara dwar x-memorji għandu ta' tfulitu dwar il-monarkija u l-aħħar snin tal-ħakma Ingliża f'Malta. U niftakar aħna konna konsellu sa' kelma ndottrinati, forsi jibsaw isqil kelma ndottrinati, imma konna mal-min illi iva aħna fuqlet għanna r-reġina tagħna u kun jgħadunna gburin illi r-reġina ta' dan l-imperu kbir tal-Gran Brittanja, l-imperu Ingliż, hija r-reġina tagħna. Il-flus, per eżempju, kif kulħadd kienu l-flus aħna tagħna bir-reġina, eċetera. Però bħala tifkritu mbagħad niftakar meta kien hemm l-inkornazzjoni tar-reġina, nekkont tad-deżejr ħafna, imma niftakarha sewwa ma kienx jippurtani qosom ir-reġina, kien jippurtani li għandna vaganza, li tawna l-bors tal-ħelu, tawna medalja kienu bil-wiċċ tar-reġina, il-belt, nitlu l-belt nagħmlu l-belt kollha mżejna, għax issa laħqet ir-Reġina Eliżabetta laħqet ir-reġina tagħna. Mistoqsi dwar is-sentiment ta' ammirazzjoni lejn il-monarkija u l-awtoritajiet Brittaniċi, Trevor Zara jistqar illi anki meta pajjiżna sar sovran kien hemm Maltin infushom illi b'sens ta' nostalġija ħassimhom emozzjonati li Malta qed tinħall mill-ħakma Ingliża. Ikolli nammetti illi meta ġiet l-indipendenza f'Malta kien hemm nies li bidhom fajnihom raw il-bandera Ingliża nieżla. Minkejja li l-poplu feraħ u għandu jkun illi rajna l-bandera Maltija tiela. Imma kien hemm xi wħud li l-raw il-bandera Ingliża nieżla ħassew weġa' ġo qalbhom għax kien hemm irbit kbir li kien ilu is-snin twal, is-snin twal illi aħna konna nħossuna protetti